Sena li għaddit kien hemm żewġ konferenzi ġenerali, kien hemm waħda li fiha kien tela Konrad Mezzi bħala deputy. U kien hemm oħra meta inti tlajt bħala deputy, għaliex ma nbidlit hemmhekk l-istatut? Le jien għadu ma kellix iċ-ċans li jkolli preżenza fil-konferenza ġenerali, kien hemm diġà tentattiv biex isir reġistrazzjoni provviżjonali, però dik pereżempju ma tinsabx fil-fatt. Fil-fatt jien għandi miegħi il-liġi forsi tista' Iva, le. point għalli fejn qiegħda. Le, fil-fatt għalhekk issa deċidejna mhux issa some time ago illi jkun hemm konferenza ġenerali biex jiġu emendati dawk il-provisions illi hemm jiġu emendati li bil-fors jidu jsiru konferenza ġenerali u mbagħad ovvjament jiġi reġistrat normalment. Però kien l-ewwel wieħed, l-ewwel partit illi kellu tentattiv biex isir. Fair enough, però Virginia Kawki qal anke Summit Lewis il-Ministru Summit Lewis qal li kienet provisionally registrated il-Labour Party. Tista' ssib eżattament fejn hemm din il-provision. Kien l-ewwel partit illi tefa l-applikazzjoni biex jiġi reġistrat. Le, u qal li kien provisionally registered. Saqsi lilu. Okay. Ġifieri inti taħseb li gidbu, ġifieri. Skużi? Taħseb li gidbu? Gitbu.